Claudette sirt nafa l-ewwel bħala studenta li għand diploma in Gender Studies. Jiena kont għallimt wieħed mill-study units dak il-kors. U hemmhekk l-ewwel darba li intqajt magħha bħala studenta. Bdiet bi-studji tagħha l-Università ta' Malta fejn kisbet diploma fi studji soċjali u n-nisa u l-iżvilupp. Wara digri bl-unuri fil-politika soċjali. Mbagħad meta komplet l-istudju kienet komplet biex tagħmel digri fis-social policy, social administration. Kienet għamlet miegħi id-dissertation li hija waħed mill-obbligi tal-kors li kienet fih. U kienet għamlet id-dissertation fuq il-Kunsilli Lokali li hija attiva ħafna kif naħseb jaf kulħadd fil-Kunsilli Lokali. Kienet teżi interessanti ħafna fil-aħħar mill-aħħar. Kella car accident 4 snin ilu, kienet ma tiflaħx ħafna, kienet ukoll ġol ITU, u kont l-ewwel persuna li ħaqta u tajta lajnuna jiena. Kienet fi triq ta' lejn ix-xogħol f'One News wara satejn jogging fit-tħejjija l-maratona li kellha ssir ix-xahar ta' wara. Ħabta li rat lil Claudette tissilet mal-mewt tal-ħin twil, iżda li rnexxilha toħroġ minnha anke jekk bidbatija kbira. Għal Claudette dan l-inċident kien sfida oħra f'ħajjitha li taħħa l-enerġija li tqum u tkompli taħdem bris il-Partit Laburista u bris il-familji Maltin u Għawċin. X'waslek li tikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew? Hija naturali għalija li naħdem mal-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat, naturali għalija li nkun parti mill-ġenerazzjoni rebbieħa fi żmien ta' staġun politiku ġdid. Saqsini u għatlu iva. Tinbidirx jibqa' kif int għax kif inti hija ideali. Nawgurala li f'din l-isfida ġdida li daħlet għalija jirnexxiela għax nemmen naħad tkun vuċi fil-Parlament Ewropew biex twassal il-leħen tal-ħaddiem u tal-poplu Malti Għawġi kollu. Nawguru tiegħi hija li tkompli fuq il-linja li dejjem ħadmet u sawweta, il-linja soċjali li fuq kollox hija linja li l-istess Unjoni Ewropea, ġara darba tkun qed membru tal-Parlament Ewropew, l-istess Unjoni Ewropea qed tħoss li trid u tara li l-Unjoni Ewropea tkun Unjoni Ewropea aktar soċjali. U allura is-sem tagħha f'dak il-livell. Nixtieqla suċċess u tkun kuntenta f'ħajjitha. Nawgurala li tasal fejn tixtieq u li dak li tixtieq tagħmlu. Nemmen li Claudette kapaċi tkun waħda minn dawk in-nies illi ġġib il-bidliet neċessarji mhux biss f'pajjiżna fil-livell tal-Unjoni Ewropea imma wkoll fl-Unjoni Ewropea nifisha. Claudette is a person who believes that everyone has potential, no matter your social class, no matter your race or religion. And that's why I truly believe that Claudette is the best choice for Europe. Jiena bħalma dejjem appoġġjajta f'kull elezzjoni kemm ili nafa. Nappoġġja f'din l-elezzjoni wkoll u nawgurala kull suċċess. Huwa tajjeb li nies li telgħu minn isfel u li għamlu esperjenza fil-livell ta' kunsill lokali, fil-livell ta' politika nazzjonali u mbagħad l-esperjenza li rabbiet fl-istituzzjonijiet Ewropej f'dak li għandhom x'jaqsmu ma' kunsilli lokali. Naħseb li ikunu tawwa ċertu esperjenza li tista' sservi tajjeb ħafna biex taqdi l-interessi ta' pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej bħal mhu l-Parlament Ewropew. Lealtà lejn il-familji tal-ħaddiema, tan-nies tax-xogħol kollha kemm huma, kuraġġ f'dak li tagħmel, kif ukoll serjetà. Dawn huma kwalitajiet li dejjem rajt fi Claudette Baldacchino kemm ili nafa taħdem fih dan il-Partit Laburista, fih dan il-mezzi tax-xandir tal-Partit Laburista, fih dan il-ġurnaliżmu Malti. Kwalitajiet li ammirajt u li naħseb li jagħtuha sens qawwi, impenn qawwi biex tkun fighter fil-Parlament Ewropew għad-drittijiet tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Nawgurala. Isma' l-faqar qed jikber. Jiena meta nisma' bħal Father Hillary Tarja Ferro f'dal aħħar ġimgħat semma li ta' 180 xirja lill-familji tinkwetani. Xejma għalina? Ġifieri f'dal pajjiż għandna il-familji illi għandhom bżonn ix-xirjiet. Jiena tinkwetani meta nisma' nies illi jgħidulek hawn familji illi għandhom bżonn anke l-amara d-dar tgħidli jisma' f'dal pajjiż mhux kulħadd qed imut bil-ġuħ imma għandna l-problemi. Kif ħansolvu daw il-problemi? Ejja naraw il-liġijiet Ewropej illi jkollna ma jkomplux jasru fuq il-ħaddiema daqskemm dak li jiġri f'pajjiżna ma jkomplix jasar fuq il-familji. Lil dawk in-nies nistgħu ngħidu saħħa tal-argument forsi dawk il-laburisti li
ħossu li m'għandhomx joħorġu jivvotaw fis-6 ta' Ġunju għaliex fl-opinjoni tagħhom il-gvern daħaq bihom fuq il-kwistjoni tal-kaċċa, il-gvern daħaq bihom fuq il-kwistjoni tal-insib, il-gvern daħaq bihom fuq il-kwistjoni tat-tarznari. Xi twieġeb? Kien gvern nazzjonalista li daħaq bihom, il-kaċċaturi u n-nasaba jafu xi trarċivew. Ġifieri dana mhux il-Partit Laburista daħaq bihom, illum il-ġurnata x'iridu jagħtu dawk in-nies. Ejja noħorġu u nivvutaw għall-Partit Laburista għaliex il-Partit Laburista huwa l-partit li jista' jagħti fiduċja lil dan il-poplu, jista' jagħti l-aqwa u l-aħjar lil dan il-poplu. Ejja ma ħallux lill-nazzjonalisti jilagħbu waħedhom fil-Parlament Ewropew. Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Infakkarkom li l-programm tagħna jixxandar kull nhar ta' tlieta u nhar ta' ħamis fl-10 esquart, repetizzjoni l-ħadd fin-nofsija. Grazzi tal-li segwejtuna u nsellmilkom.